F'ħames xhur ta' pandemija, Malta taqbes l-1000 każ, 40 minnhom fl-aħħar 24 siegħa. Dan jikkonfermawh iċ-ċifri maħruġa mill-Ministeru tas-Saħħa għal dan l-ewwel jum ta' 23 ġimgħa tal-pandemija biex bekk il-każi attivi issa jgħoddu 351. Mill-każi l-ġodda, 6 ħadu l-virus minn skola tal-lingwi, 4 minn Paċeville, 7 minn parti tal-Griżma u 2 kienu każi importati mill-ajruport. Il-bqija kważi n-nofs kienu każi sporadiċi li ħadd ma jaf kif ħadu l-marda. Għalkemm diversi professjonisti mediċi qed jgħidu li l-R factor issa qabeż sew il-livell ta' 2, l-espert tal-istatistika Vincent Marmara qed jikkalkula r-rata ta' trasmissjoni illi qiegħda fil-livell ta' 1.5. 1.5 ovvjament mhux wieħed baxx huwa wieħed li wieħed irid jikkonsidrah tajjeb u jifhem eżattament kif irid jikkontrolla dik il-firxa li tkun għaddejja fil-pajjiż. Fl-aħħar 24 siegħa ma kellna ebda persuna li fieqet. Intant meta kien intervistat fuq Newsbook il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearns qal illi l-avvenimenti tal-massa ikkumplikaw is-sitwazzjoni tal-pandemija f'pajjiżna. Ma dan hemm il-problema ta' swabbing għaliex it-testijiet qed idumu biex isiru. Il-Ministru tas-Saħħa ammetta li t-tieni mewġa ġiet fuqna xahar qabel minn dak li kien mistenni, iżda fl-ebda ħin ma qal jekk il-Gvern hux lest jiddikjara emerġenza tas-saħħa pubblika. Fl-istess intervista Fern ħabbar li ċ-ċentri l-ġodda tat-testing għal COVID se jkunu f'Ħalqormi u f'Burmarrat.